Ma mhux dak perfett, mhux kif immaġina jien, mhux kif immaġina jien. Dari kollox kien isir b'devozzjoni. Hekk kif wasal iż-żmien tal-akbar festa ċċelebrata mill-Knisja Kattolika, dik tal-Għid il-Kbir, jaslu magħha numru ta' attivitajiet sinonimi ma' dan iż-żmien u li n-nies tkun qed tistenna minn sena l-oħra. Fost dawn l-attivitajiet wieħed ma jistax ma jsemmix id-diversi drammi li jittellaw kull sena minn diversi artisti lokali. Fost dawn id-drammi popolari ta' kull sena, għal dawn l-aħħar snin l-attur Carlos Farrugia flimkien mat-tim tiegħu se jkun qed itella dramm ieħor tal-ġimgħa l-kbira. Wara s-suċċess tad-dramm Kristu fi Strada Stretta u Passjoni tad-Duluri, Net News iltaqa' mal-karattru interpretat minn Carlos Farrugia u tkellimna dwar id-dramm ta' din is-sena bl-isem ta' Li fissat Talla. Ix-xogħol tiegħu huwa nagħmel is-surveys ma' kumpanija privata. Però mbagħad ħnajdu hekk passatempi tiegħi huma l-mużika, rock, heavy metal, Ozzy Osbourne, Black Sabbath, sta tajtu l-idolu tiegħi. U nirrexta wkoll imma nirrexta darba f'sena. L-unika play li nagħmel, u li nagħmel 20 sena, nagħmel Parti ta' Kristu, darba f'sena. U kif naqbad ngħidlek, il-Kristu nħobbu, imma minix dak it-tip li fissat f'ħafna tradizzjoni u f'ħafna kif naqbad ngħidlek reliġjonijiet kważi jdejquni, ma xorta nemmen fi Kristu, nemmen fi Kristu iktar bniedem, iktar uman, iktar spiritwali, jiena nsejjaħlu il-Kristu kozmiku, qed tifhem bażikament daku jien u dak li qed nagħmel mis-7 April il quddiem f'dan it-teatru. Kellimna wkoll ma' Joseph Gallia, protagonist ieħor f'dan id-dramm li jispjega għaliex il-kunċett ta' dramm tagħhom huwa differenti minn dak li jissoltu in-nies tassoċja ma' dramm tal-ġimgħa l-kbira. Kif għamilna f'dawn l-aħħar sentej Kristu fi Strada Stretta u Passjoni tad-Duluri, aħna nagħmlu biċċa xogħol teatrali li kollha valur artistiku. Ġifieri ma nemminx u naħseb li hekk li bil-kitba tat-teatru bit-teatru m'għandniex ngħaddu messaġġi, ġifieri inti tpoġġi sitwazzjonijiet, tpoġġi mistoqsijiet imma kulħadd imbagħad tiġi trasmessa fuq mhux fuq kulħadd l-istess. Ġifieri aħna l-importanti għalina illi nagħmlu biċċa xogħol teatrali tajba illi min jiġi jieħu gost jara. Ġifieri m'hemmx għalfejn tkun xi wieħed illi temmen jew li toġbok il-ġimgħa kbira jew inti dilettant li inti ġej hawnhekk fil-ispazju kreattiv bħal meta tiġi tara kull play oħra din hija biċċa xogħol teatrali, però hija tajba biex tara da żmien. Fil-fatt tista' ssir f'kull żmien tas-sena anke fil-miliet din il-play, imma wieħed dawn iż-żminijiet li jkun qed ifittex plays marbutin mal-ġimgħa l-kbira mar-Randan jista' faċilment jiġi dan ix-xogħol teatrali. Dan id-dramm se jkun qed jittella mis-7 sal-14 ta' April li ġej fit-Teatru ta' San Ġagbu il-Belt. Għal aktar informazzjoni tista' tidħol fuq il-paġna ta' Facebook Li fissat Talla jew fuq www.creattivita.org.